Ramon Nabela ta' 47 sena u Mirjam Qalabed ta' 29 sena ġew ikkundannati 15-il sena ħabs bejnietom wara l-qorti sabitom ħatja li wettqu serqa minn fuq mara. Il-vittma tant issawtet li spiċċat biksur frasa. Il-każ imur lura għal Mejju tal-2019 ta' Sliema meta l-imputati ippruvaw jisirqu handbag ta' mara mill-Maċedonja biex xeba li tama waqt din is-serqa ikkaġunawla disordni f'moħħha. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek qalet li din l-istorja turi l-karattru tal-imputati u wieħed ta' bla qalb. Żidet tgħid li huwa ovvju li ż-żewġ imputati mhumiex denji li jitħallew jgħixu fil-komunità. Bekk il-qorti kkundannat lir-raġel 8 snin ħabs waqt li l-mara ingħatat 5 snin ħabs. Fil-qorti komplet il-kumpilazzjoni tal-provi fil-konfront tal-aħwa Robert u Adrian Naġus magħrufa bħala tal-Maksar, George De Giorgio u Jamie Vella u ma jinsabu akkużati bl-involviment fil-qtil ta' Defni Caruana Galizia u tal-avukat Carmel Kirkop. Quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo, il-prosekutur Anthony Vella mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali talab lill-qorti biex ix-xhud jixed bil-bibien magħluqa. Id-diviża talbet ukoll biex l-isem tax-xhud ma jixxandarx fil-midja. Ix-xhieda saret wara bibien magħluqa minħabba li tista' tippreġudika każijiet oħra li għaddejjin fil-qrati.